Il-belt tal-Birgu ħadd kompli tissebbaħ permezz ta' proġett ta' riġenerazzjoni fejn se jsiru xi xogħlijiet fil-pjazza ta' Misraħ ir-Rebħa kif ukoll it-tranġar ta' erba' toroq li jwassluk f'din il-pjazza. Ix-xogħlijiet l-ewwel se jibdew minn xi servizzi taħt l-art kif ukoll xi xogħlijiet fil-bankini, imbagħad se jkunu qegħdin jitlestew dawn l-erba' toroq fosthom Triq La Vallette u Triq il-Palazz l-Antik tal-Gvernatur. Fl-aħħar mistenni jitwettaq it-tisbiħ fil-pjazza fejn se titjieb l-aċċessibilità għal min jiffrikwenta din il-pjazza permezz ta' żona pedonali u anke jsir pavimentar. Waqt żjara fil-Birgu mill-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borġ u l-Ministru għat-Turiżmu intqal kif dan il-proġett qed isir bħala parti mir-Riġenerazzjoni tal-Kottonera sabiex din terġa' tilħaq l-istat prestiġjuż li jixrieqilha. Il-Ministru Borġ fakkar il dan kollu qed isir bħala parti mill-investiment ta' 700 miljun euro fit-toroq ta' pajjiżna. Però se nkunu qed nagħmlu erba' toroq li jwassluk f'din il-pjazza biex hekk inkunu qed inżommu mal-wiegħda tagħna li nkomplu nagħmlu toroq residenzjali dejjem aħjar għar-residenti, toroq illi llum ilaħqu l fuq minn 500 dawk li lestejna permezz ta' infrastructure Malta f'dawn is-sentejn u nofs. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Turiżmu saħaq li qabel il-pandemija kienu bosta dawk it-turisti li kienu jżuru din il-belt storika u l-pjazza tagħha. Għalhekk proġett bħal dan huwa importanti għal Kottonera u juri kemm dan il-Gvern jemmen u għandu fil-quċċata tal-prijoritajiet tiegħu il-wirt ta' pajjiżna. John Boxall, is-Sindku tal-Birgu, kellu biss kliem ta' tifħir għal dan il-proġett li se jagħti l-ħajja wkoll il-parti antika ta' din il-belt storika. Naħseb li l-proġett tal-pjazza issa tal-belt ta' din il-belt se jikkumplimenta ir-riġenerazzjoni ta' din il-belt u naħseb se jkun attrazzjoni speċjali wkoll fejn ħallaqqaw l-erja tal-Kollakjo l-iktar parti antika tal-Birgu mal-parti ġdida u man-naħa tal-Knisja. U hekk nistgħu ngħidu li bil-proġett tal-pjazza se jkollna l-Birgu komplut.